Il-Malta Biennale 2026, it-tieni wieħed organizzat minn Heritage Malta mix-xahar id-dieħel qed jerġa' jingħata l-unur prestiġjuż tal-patroċinju tal-Organizzazzjoni għall-Edukazzjoni, ix-Xjenza u l-Kultura tal-Ġnus Magħquda, il-UNESCO. Fi stqarrija Heritage Malta, l-organizzatriċi tal-avveniment fuq xarejn, qalet li d-Direttur Ġenerali tal-UNESCO Khaled El Anani faħħar id-dialogu interkulturali u artistiku li jippromuovi il-Malta Biennale konformi mal-linja tal-Organizzazzjoni Internazzjonali. Il-Malta Biennale 2026 bħal dak ta' sentejn ilu li ġie mfaħħar madwar id-dinja ukoll igawdi mill-patroċinju tal-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono. Il-Biennale taħt it-tmexxija artistika tal-kuratriċi internazzjonali Rosa Martinez se jara s-sem ta' aktar minn 130 artist minn 40 pajjiż differenti. Iċ-ċermen ta' Heritage Malta, Mario Kutajjar, li wkoll il-fundatur u l-President tal-Malta Biennale, esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal dan l-unur prestiġjuż tal-UNESCO. Il-ftuħ uffiċjali se jsir fl-10 ta' Marzu fis-Sakra Infermerija f'Dar il-Mediterran għall-Konferenzi fil-Belt Valletta bil-kreattività tal-artisti mifruxa fuq 27 padiljun nazzjonali u tematiku fi 11 il-mużew jew siti storiċi nazzjonali fil-Belt Valletta u fil-Birgu f'Malta kif ukoll fix-Xara u ċ-Ċittadella Għawdex. Il-Malta Biennale qed jittella wkoll bl-għajnuna tal-Kunsill Malti għall-Arti, Visit Malta, l-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta u l-PBS, kif ukoll bil-kollaborazzjoni sieħa tal-Ministeri responsabbli bil-Kultura, l-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu u dak